Missier, memori ta' ritratti għandi issa. Dan kien kliem bint Angelo Manġon Dorin li il-bira ħadet aħbar li żgur ebdewilt ma jkun rid jirċievi dik li missiera inqatel. Il-missier magħruf bħala il-pewx ta' 58 sena minn ħall-qormi inqatel bit-tlet tiri fi sparatura tard il-ġimgħa wara nofsinhar f'ħanut f'ħattart. Kienu bosta li kitbu fuq il-midja soċjali u esprimew id-diqa tagħhom għal din l-aħbar li ħażet il-bosta. Iżda kienu l-klim emozzjonali tal-bint li nistu tieqa akbar fost il-familjari u qraba ta' Angelo. Bint il-vittma qalet li l-missiera tilfitu wara inqatel intortament. Iddeskrivit kif missiera kien mar f'din il-garax ferħan li kien se jkompli l-aħħar biċċa tas-sit tal-mutura l-ommhom. Iżda sfortunatament missiera qatt ma reġa' daħallura d-dar. Kif ħallejtna pa, imma dak id-destin, jalla min kien jinqabad u jieħu l-ħaqqu, kif ħadulna lilek pa innoċentament, kemm kont ferħan li kont sejjer biex tkompli l-aħħar biċċa tas-sit tal-mutur, għax ommi ma setgħux tkompliji. U kellek tiġi maqtul intortament. Dan kien il-klim emozzjonali li kitbet il-bint li tilfet missier li kien tant għażiż għalija. Fuq Facebook sqarret li m'għandix klim biex tirringrazzjah ta' kemm kien fundamentali għal familta. Dorin esprimet ix-xewqa tagħha dik li dak li ġara l-bieraħ kien biss ħolma kera. Nixtieq li dak li ġara l-bieraħ kien biss ħolma missier. Immissa daqshekk tajjatli Dorina kif kont tajjatli meta ssibni d-dar għand ommi. Pa, nimmissjawk immens, li sħiħ nistennewk tiġi, imma ma tfaċċajtx. Għall-missiera Dorin kellha messaġġ emozzjonali, messaġġ biex minkejja li m'għadux magħna jibqa' jżomm idejh fuq il-familja tiegħu. Missier, ibqa' żomm idejk fuqna, żomra ma' quldin, ħares lill-ommi għax imfarka kif kulħadd hu. Pa, itlob għalina u ħarisna, ħanejdlek tal-aħħar pa, striff is-sliem, temmet tajt bintu Dorin. Sħab il-vittma wkoll tkellmu fuq il-mutur li kienet jaħdem fuq Angelo u ma poġġew ritratt fuq Facebook tal-vittma fuq il-mutur tal-injam u esprimew id-dieħa tagħhom li daqshekk magħruh deh jisimgħu jitkellem fuq dan il-mutur tant għażiż għalih. Kitbu wkoll laqgħa tan-nhar 23 ta' April ta' San George fħall-qormi. Dan hekk kif Manġon kien jaħdem in-nar. Fuq Facebook irringrazzjaw lil Manġon ta' kull ma għamel u tal-boħ iżomm idejh fuq id-dilettant tan-nar. Striħ fis-sliem ħabib, issal qiegħed dejn San George żomm idejk fuq il-post tan-nar u l-qalbenin u fuq il-familja għażiża li kellek. Sa ma nerġgħu niltaqgħu, insalmulek pewx.